Wara li għaddit il-pandemija minn fuq kulħadd, diversi pajjiżi raw staġnar ekonomiku f'ħafna setturi. Aħna rajna li f'Malta dan ma ġarax, anzi l-ekonomija reġa' fuq saqajja fi ftit żmien. Din l-osservazzjoni għamilha d-Deputat Ministru tal-Emirati Arab Magħquda għal affarijiet tal-Kabinett dwar il-kompetittività u l-iskambju tal-arfien Abdullah Nasser Luta li jinsab Malta b'delegazzjoni uffiċjali sabiex ikompli intensifika sħubija bilaterali u jkun jistgħu jinbdew proġetti konkreti. U qal li l-Emirati jixtiequ jaqsmu ma' Malta l-arfien li għandhom fl-oqsma li jeċċellaw fihom filwaqt li jirċievu l-għajnuna Maltija fis-setturi li l-aktar li qegħdin jagħmlu ġid tal-pajjiżna dawn jinkludu l-avjazzjoni, il-qasam marittimu u b'mod partikolari il-gaming. We can do remarkable projects together between the government of the UAE and the government of Malta. Our main goal is to serve our nations better. And this is the core business of any government, serving people and serving the nations so that they feel prosperity and sustainability. Id-delegazzjoni mill-Emirati ġiet Malta wara żjara li għamel f'pajjiżhom fi frar li għadda is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Keith Azzopardi-Tanti. Waqt dik iż-żjara ġie ffirmat ftehim mal-Emirati Arab Magħquda għal kollaborazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi, b'mod partikolari fil-qasam tar-riċerka u l-innovazzjoni. Is-Segretarju Parlamentari Azzopardi-Tanti stqarr li din iż-żjara hija bażi soda l-kollaborazzjoni aktar b'saħħitha bejn iż-żewġ pajjiżi. Huwa rrimarka li f'dawn l-aħħar snin l-Emirati Arab Magħquda għamlu avvanzi kbar f'diversi setturi fosthom fir-riċerka u l-innovazzjoni u jistgħu joffru lil Malta opportunitajiet kbar ta' taħriġ u għajnuna. Waqt din iż-żjara f'pajjiżna, id-Deputat Ministru Luta se jkollu laqgħa oħra wkoll ma' diversi entitajiet fosthom il-Gaming Malta, il-Malta Digital Innovation Authority, Puttinu Cares u s-Segretarju tal-Kabinett.